Fost riformi li qed jaħdem fuqhom u jiddiskuti l-Gvern hemm li vittmi f'każijiet li jinvolvu inkjesti maġisterjali ikollhom drittijiet parteċipattivi. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt li kienet jiġi intervistat fil-Gudja mill-ġurnalist Karla Zoppardi. Il-Prim Ministru ħabbar dan hekk kif ġie mistoqsi dwar il-każ ta' Ġan Paul Sofija li ddomina d-diskussjoni f'pajjiżna fl-aħħar ġimgħat. Fis-sfond ta' folla numeruża li attendit bih ġara fil-Gudja biex tisma' d-diskors tal-Prim Ministru, Dr. Abela baqa' jsostni l-importanza li tintemm l-inkjesta maġisterjali llum qabel għada anke fid-dawl tal-estensjonijiet kontinwi li dinna tat fl-aħħar xhur, dan hekk kif lan tal-Gvern jibqa' wieħed dik li ssir ġustizzja. Tant kemm il-Gvern immexxi minni m'għandux mixiex jibża, it-termini ta' referenza tal-inkjesta pubblika se jkunu imorru saħansitra biex jistabbilixxu kull farka ta' dubju, jeliminaw kull farka ta' dubju, jekk jinstab li kien hemm irregolaritajiet, kull min kien responsabbli għal xi irregolarità, kull min minn l-isfel irid iħallas il-prezz. Dwar l-inkjesti pubbliċi, il-Prim Ministru ġie mistoqsi wkoll dwar l-inkjesta pubblika fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja fuq ir-rakkomandazzjonijiet li ħarġu minnha. Dr. Abela tenna l-impenn tal-Gvern brabta ma' dan fosthom ir-riforma fis-settur ġurnalistiku fost oħrajn. Jiena m'iniex il-Prim Ministru li mmur niltaqa' mal-kriminali taħt xi bridġ ta' ħanitlaq minn hemmhekk. Però l-kriminalità organizzata f'dan il-pajjiż, aħna konna l-Gvern li verament waqqafna jew mexxejna l-kelma aħjar mexxejna ġlieda kontra tagħha nsemmi l-każ ta' Defni Caruana Galizja l kif irreferejt għalih inti. B'deċiżjoni waħda tal-Kabinett irnexxielna niżguraw illi tresqu dawk kollha illi kienu responsabbli għal dan il-każ. Sa dan it-tant Dr. Abela sostna kif il-Gvern mhux qed jibqa' ċas quddiem dan id-dewmien fost oħrajn fit-tlestija tal-inkjesti maġisterjali hekk kif tenna l-ħidma li qed issir favur tisħiħ fil-korp tal-maġistrati fosthom maġistrati ffokati biss fuq l-inkjesti. Waħda mill-riformi li qed nikkunsidraw u qed niddiskutu bħalissa hija illi l-vittmi jingħataw drittijiet ġodda ġewwa inkjesta maġisterjali. B'dik ir-riforma niżguraw illi bħalma ġara f'każ bħal dan, il-familja ikollha ċertu drittijiet li tipparteċipa fl-inkjesta li tkun taf almenu x'qiegħed jiġri bħala timeline. Dak id-dettall li wieħed irid jiddiskutih. Mal-prinċipju qiegħed hemmhekk biex niżguraw li l-vittmi wkoll ikollhom dritt parteċipattiv ġewwa inkjesta. Fost suġġetti oħrajn diskussi tul din l-intervista, Dr. Abela tkellem ukoll dwar l-importanza tal-irkupru ekonomiku b'mod sostenibbli u baqal madankollu l-importanza tad-dixxilpina. Dr. Abela ġie mistoqsi wkoll fuq il-kwistjoni tal-tuħ tal-provvista tal-elettriku fl-aħħar sigħat fejn fil-waqt li tenna l-ħidma għaddejja b'mod b'saħħtu biex din is-sitwazzjoni titranġa, irrimarka l-investiment li tisir ta' 9 miljun euro fuq perjodu ta' 6 snin favur ir-rinnovar tas-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku ta' pajjiżna biex taqdi aħjar il-funzjonijiet tal-lum il-ġurnata. Fil-waqt li tkellem fuq numru ta' suġġetti oħrajn, Dr. Abela temm jikkommetti b'aktar ħidma sfiqa favur pajjiżna anke quddiem budget ieħor fi ftit xhur oħra. F'Ottubru li ġej minkejja l-isfida tal-inflazzjoni mmorru quddiem il-poplu tagħna budget li jindirizza ir-realtajiet tan-nies, bżieda lill pensjonanti tagħna, twessieħ tal-in-work benefit, żieda fiċ-children's allowance, it-tieni żieda din hija l-ewwel sena minn leġislatura ta' 5 snin determinat li nibqgħu naħdmu bis-saħħa.